Huwa ċar li l-komunitajiet, il-lokalitajiet qed jaslu wkoll tmexxija laburista. Rajna tmexxija laburista ġdida storika fil-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, kif ukoll anke ritorn fil-Partit Laburista qed jerġa' ta' ċans ieħor f'San Pawl. San Pawl issa kien mitluq iżjed minn qatt qabel. Irridu nisfruttaw b'mod pożittiv dak iċ-ċans li qed jagħtina l-poplu. Kemm hemm ukoll is-sitwazzjoni tal-wirt fejn il-poplu tal-Fontana għażel maġġoranza laburista, il-wirt jilgħab logħba importanti u allura is-sindku ser ikun xorta waħda nazzjonalist. Imma tkellek żidiet fil-rebħiet importanti bħal Pembroke, il-Taxbiex, kif ukoll anke postijiet bħal l-Imqabba u l-Rendi. Huwa ċar li n-nies iridu kandidati, iridu kunsilliera, iridu sindki viċin tagħhom. Jiena rajt illi l-iktar karatteristika ta' dawk illi kellhom li żjed suċċess huma nies li għandhom qalbhom ir-raħal, għandhom qalbhom il-belt u huma viċin in-nies. U naħseb illi dik tagħmel differenza bil-mod ta' kif jażlu n-nies bejn dawn l-elezzjonijiet u elezzjonijiet oħra. Illum qed nistenna ovvjament ċertu lokalitajiet iżjed minn oħrajn. Mod partikolari ir-Rabat bħala deputat illi ġej minn hemmhekk. U mbagħad lokalitajiet kbar oħra. Għandek il-lokalità ta' Birkirkara li naħseb illi kunsil maġġoranza laburista għamel ħafna xogħol u qed jittama li l-poplu apprezza dak. U għaw erba' lokalitajiet interessanti. Li żguru li l-gvern se jkun viċin ta' dawn il-kunsilliera sabiex inkomplu nbidlu il-pajjiż u nbidlu ħall-aħjar.